Sentejn wara li l-poplu ivvota għall-bidla, id-distinzjoni bejn iż-żewġ partiti toħroġ biċ-ċar. Għallu dan uffiċjali tal-Partit Laburista li ssaħħu li l-partit fil-gvern qed jaħdem b'ottimizmu biex jikseb ir-riżultati u jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. B'kuntrast hemm partit li mill-oppożizzjoni ma biddel xejn u ma jirnexxielu jsib xejn pożittiv. B'hekk qed jimmina l-kredibilità tiegħu stess billi juża l-istess nies li farku lill-Partit Nazzjonalista tul is-snin. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista qal li f'Sentejn Simon Busuttil ma rnexxilux jibdel il-Partit Nazzjonalista kif imwiet. Refera trasparenza li biha mhix il-gvern u kif permezz tal-introduzzjoni tal-Whistleblower Act ħarġu numru ta' abbużi li saru fil-passat, abbużi li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jibqa' siket dwarhom. Segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista saħqet li l-kampanja negattiva li ilu għaddej biha l-Partit Nazzjonalista għal din l-aħħar sena tistona ma' sentiment pożittiv li qed joħloq il-gvern. Hija ċċennata d-differenza fl-imġiba tal-kap tal-Oppożizzjoni u l-Prim Ministru filwaqt li mill-kliem Muscat mexa l-fatti, Simon Busuttil stjena li mhux kapaċi jiddeċiedi dwar prinċipji u jagħti direzzjoni. Il-President tal-Partit Laburista sostna li l-Gvern beda jaħdem biex iwettaq il-manifest elettorali sa mill-ewwel ġurnata biex bekk ikunu mwettqa l-akbar numru ta' miżuri possibbli f'dawn il-5 snin. Fisser kif ħarsa lura lejn dawn l-aħħar sentejn, il-Partit Laburista rnexxielu jimplementa terz mill-manifest elettorali tiegħu. Il-kelliema saħqu li l-Partit Laburista se jibqa' viġilanti fuq il-Gvern biex tissara fil-fiduċja tal-poplu li sentejn ilu ivvota għall-Partit Laburista.